Wara li matul il-jum ta' tnejn ġiżvelat li ġew preżentati l-akkużi fil-konfront tal-eks Prim Ministru Joseph Muscat flimkien ma' 19 il-persuna oħra, Manuel Kuxkiri spiċċa jgħid li din kollha hija gidba. Manuel Kuxkiri qal li mal-mument li tkun magħrufa d-dat ta' meta Joseph Muscat se jitressa il-qorti, kulħadd għandu jinżel quddiem il-qorti sabiex ħadd ma jagħmel vendetta politika fil-konfront tal-eks Prim Ministru. Stennew illi jekk dak li għandu jiġri, aħna sentukom il-ġurnata u l-ħin meta se niltaqgħu preżenti fiżikament b'mod ċivili, b'mod kalm imma determinati li nagħtu solidarjetà lil Dr. Muscat u lil għexieren ta' persuni li se jitresqu preċiżament quddiem il-bini tal-qorti. Kunu lesti u preparati għax appena ikonna din l-indikazzjoni aħna irridu kollha kemm aħna inkunu hemmhekk. Fl-istess waqt permezz ta' sqarrija l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin innota bitħassib it-ton li juża l-Prim Ministru fil-konferenza stampa ta' 2 wara nofsinhar fejn akkuża lil xi ġurnalisti li qed jaħdmu għall-hekk imsejjaħ establishment, implikazzjoni ċara li huma edewwa tal-Istat u tal-poplu. L-IGM ikkundanna dawn il-kummenti li huma inaċċettabbli f'soċjetà demokratika. L-IGM qed jitlob lill-Prim Ministru jimmodera l-lingwaġġ tiegħu wara kollox stqar l-Istitut il-ġurnalisti qed jagħmlu biss xogħolhom meta jistaqsu l-mistoqsijiet u jżommu l-awtoritajiet tal-pajjiż huma min huma kontabbli għal emilhom. Intant l-IGM qed joffri l-appoġġ kollu tiegħu u juri solidarjetà mal-ġurnalisti f'dan il-mument u ħeġġiġhom ikomplu jaħdmu mingħajr biża' jew favur.